il-Kunsill Malti għall-Arti għandu pjan ta' azzjoni għall-2024. Dan jikkonsisti minn erba' pilastri importanti: l-istrateġija, il-fondi, l-investiment u anke l-komunikazzjoni. Fejn titħol l-istrateġija, hemm diversi temi li jiex inħarsu bħad diversità fil-komunità, l-intrapriża, u anke importanti smaq ir-riċerka. Ir-riċerka ssir fuq kollox għall-użu intern, però il-komunikazzjoni importanti għat-tarif u id-disseminazzjoni esterna mal-pubbliku in ġenerali u mas-setturi kulturali u kreativi. Importanti ngħidu li l-internazzjonalizzazzjoni tesporta l-prodott artistiku Malti u l-artisti innifushom. Imbagħad nirridu ngħidu li anke l-fondi hemm diversi skemi li se jinħarġu matul is-sena u dan wieħed jista' jsib it-tarif fuq is-sit artscouncil.nt.